Malta hija fost l-iktar pajjiżi li nefqu l-fondi Ewropej kif suppost. Kien biss f'xi każijiet iżolati li pajjiżna kien mitlub li jrot lura dawn il-fondi wara li sar awditjar mill-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Għal dan Luis Sgalja, rappreżentant Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri, waqt seminar organizzat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awdituri. Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri għandha l-irwol li tagħmel awditjar estern tal-finanzi tal-Unjoni Ewropea. Galja qal li fil-programmi ta' koeżjoni u l-agrikoltura għadhom qed isiru xi żbalji li nstabu wkoll mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awdituri. Skont ir-rapport tal-Awdituri, sistemi ta' kontroll intern fih dan l-Unjoni Ewropea jeħtieġ li jinbidlu meta jkun qed jiġi mfassal il-baġit. B'hekk jiġu evitati żbalji meta tinħareġ it-talba għal fondi Ewropej. F'dan ir-rapport kienu notatu wkoll li l-Kummissjoni Ewropea se tibda tagħmel pressjoni fuq l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex il-fondi jintefqu fl-aħjar interess taċ-ċittadin. Mhuwiex biżżejjed li jintefqu l-fondi imma huwa importanti li dawn jintefqu biex jiksbu ir-riżultati. Fl-istess seminar kien ippreżentat ukoll Landscape Review. Jacques Chiberrans, id-direttur li ħaħsib din ir-reviżjoni, qal li l-kriżi finanzjara tal-2007 ġabet żviluppi istituzzjonali ġodda. Il-Qorti tal-Awdituri ridet tifhem kif x'inhu l-iskrutinju parlamentari u x'inhu l-iskrutinju tal-awdituri pubbliċi fuq numru ta' fondi illi jiġu ġestiti minn dawn l-istrutturi il-ġodda u s-sistemi ġodda illi ġew żviluppati. Hawn kienu eżaminati aspetti ta' żviluppi madwar l-Unjoni Ewropea li mhux neċessarjament għadhom x'jaqsmu mal-fondi jinfishom.